festa nazzjonali, illum kienet ċelebrat San Giuseppe fir-Rabat. Din hija festa kemm xejn differenti minn oħrajn, hekk kif tiġi ċelebrata fl-istaġun tax-xitwa. Iżda li xorta waħda, ix-xemx sajfija dejjem tkun preżenti. Il-festa tagħna, il-festa tiġi fix-xitwa jagħmlu ħafna għalija n-nies. Festa kbira. Għalina hawnhekk aħna maqudin, kulħadd jaħdem is-sena kollha bil-volontiera. Qed nagħmlu kollha ġdejta, dit-triq kollha ġdejta. Il-festa hija mqabbla ma' ċiklu għaliex fiha diversi attivitajiet minn waħda l-oħra. Kollox ingħata bidu permezz tal-pontifikal li mexxa l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna, panegiriku ta' Patri Christopher Caruana, fejn sostna li San Giuseppe huwa mudell tal-ħajja. Patri Caruana qal li fis-soċjetà tal-lum San Giuseppe għandu li rwol ta' fidi fil-ħajja ta' persuna miż-żewġa u l-paternità. Fil-panegiriku tiegħu, il-Patri Żagħżugħ qal li San Giuseppe ma kienx dajef u passiv, xi ħaġa li fir-realtajiet tal-lum neqsin minnha. Għaliex hemm aktar bżonn li ma niddejqux immorru kontra l-kurrent u neqgħu nkunu obbidjenti għal Alla. Il-qofol ta' din il-Festa Nazzjonali fir-Rabat tintlaħaq bil-Marċ ta' wara nofsinhar mis-sija sal-ħamsa. Hawnhekk għandek festa li tmur lura ħafna snin, armar, hawnhekk ħafna dilettanti tal-armar, il-banda ma tonqos, waħda mill-ewwel banet f'Malta, u n-nar u maħdum kamra tan-nar 16 ta' Marzu. U għalkemm hija forsi komunità żgħira, mhix daqshekk bħal komunitajiet oħrajn, naħa tisfel. Imma hija festa mfittxija ħafna min-nies. Il-brio tal-banda u l-kulur blu id-domina t-toroq rabtin bħal kull sena. Id-dominat ukoll it-tradizzjoni rabtija fejn dawk li jkunu qed jiċċelebraw jidħlu għall-bibita fid-djar ta' dawk tal-madwar. Kollox jintemm bil-purċessjoni ta' San Giuseppe segwita minn bosta nies.